Dak li seħħ fl-aħħar sigħat huwa biss l-ewwel riżultat tax-xogħol li għamilna bħala stat għal dawn il-kważi sentejn. Hekk saħaq il-Prim Ministru l-4 filgħaxija fil-Parlament wara l-ħin tal-mistoqsijiet. Dak li ġara fil-sigħat u l-jiem li għaddew huwa biss l-ewwel riżultat tax-xogħol li għamilna bħala stat bl-istituzzjonijiet kollha li ilhom jiġu kritikati għal dan l-aħħar xhur għal din kważi sentejn. U jekk xejn uried illi l-liġi, l-istat u jien ma nħarsu lejn wiċċ ħadd, Sur President. Dik hija kruċjali. Il-Prim Ministru Muscat informa lill-Parlament li se jkun qed jgħarraf lill-Kamra tar-Rappreżentanti b'kull żvilupp u jieħu wkoll id-domandi kollha. Dan la darba jkun jista' jagħmel dan għax l-investigazzjonijiet dwar il-qtil ta' Caruana Galizia jkunu mxew biżżejjed. Anku qiegħed niġi qudiemkom bħala Kamra biex nagħti l-informazzjoni kollha illi ma stajtx nagħti f'dawn l-aħħar sentejn. Inkun nista' ngħid il-punti kollha li mbagħad forsi sa dak il-ħin ma jkunux qegħdin jippreġudikaw l-investigazzjonijiet ukoll. U naħseb li hawnhekk dak li għaqadna huwa li rridu li ssir ġustizzja. Issa għandna ħafna diverġenzi, naħseb dak li ġara fis-sigħat li għaddew wara li fl-aħħar mill-aħħar when push comes to shove l-istituzzjonijiet f'dal-pajjiż jaħdmu. Il-Prim Ministru insista li f'dan il-mument il-pajjiż għandu bżonn tmexxija. Li f'dan il-mument delikat, pajjiżna għandu bżonn leadership, jien mhux ħanabdika minn dik il-leadership, ħanku qed immexxi l-pajjiż, ħanku qiegħed nagħti id-direzzjoni, ħanerfa' r-responsabiltajiet kollha fit-tajjeb u fil-ħażin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.